Ikompli tħassib tal-Caritas dwar il-kwistjoni tal-kannabis dan ħareġ waqt il-programm ta' Andrew Azzoppardi fuq l-RTK fejn matulu ġie diskuss is-suġġett tal-kannabis ma' Anthony Gatt, id-direttur ta' Caritas Malta. Anthony Gatt saħaq kif hu minn dejjem kien kontra l-użu tal-kannabis u wara dawn is-snin kollha jinsab muġuħ bl-abbuż illi hawn. U fakkar kif hu 50 NGO oħra ġew imwiegħda mill-Gvern regolamenti ċari. Iżda llum qiegħed jidher biċ-ċar li din il-field of regulation hija non-eżistenti biksur tal-liġi kull fejn tħares bl-abbuż ta' din is-sustanza. Is-sitwazzjoni hija diżastruża. Naħseb li diġà għandna drug tourism għax il-liġi kif ġiet qed tiġi applikata hija fil-verità fil-pubbliku mhux suppost tbejjeb il-kannabis. Id-direttur tal-Caritas tkellem ukoll dwar kif ma jistax imur fuq bajja ma' wliedu ma jxomx ir-rieħa tal-kannabis u semma kif il-pulizija mhix tlaħħaq biex twettaq infurzar. L-indek kienu għeduna għamlunna li l-pubbliku le min irid ipejjeb għandu dritt ipejjeb id-dar u ħatkun restricted. Aħna konna għadna li l-gvern 50 awtorità ħajkonna failed regulation, għax il-pulizija diġà jgħidulna mhux qed ilaħqu. Fil-programm issemmit statistika dwar l-2021 fejn 97 persuna ddaħlu l-isptar fuq abbuż ta' kannabis, iżda s-sena l-oħra n-numru qabeż għal 431 persuna illi daħlu jieħdu l-kura. Prova ċara ta' kif l-infurzar mhux isir u li l-legalizzazzjoni ta' din is-sustanza qed tħalli impatt aktar negattiv milli pożittiv kif ġew imwiegħda mill-Gvern. Anthony Gatt fakkar kif Malta saret post turistiku għad-droga u li sirna soċjetà free for all fejn naqgħu nqumu minn kollox minflok nieħdu azzjoni.